Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Inġbana hawnhekk dal-għodu hawnhekk biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Illum qegħdin niċċelebraw t-tifkira ta' San Sebastian u San Fabjan, it-tnejn Malti. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddiesa ejjew naħalfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għar-ruħ ċalivella. Ngħidu flimkien nisqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-email, billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija Dejjem Verġni, lill-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-dubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena, nitolbu. Imlina Mulej bl-Ispirtu tal-qawwa u ħeġġiġna bl-eżempju sabiħ ta' San Sebastian Malti tiegħek biex nitalmu nobdu aktar lilek milli lill-bnedmejn. Bibnek Ġesu Kristu siedna li ju Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra lil-Lut. Ħuti, il-Ministeru li kiseb Kristu u daqshekk aqwa minn dak tal-imoddi, daqskemm hu aqwa il-patt li tiegħu huwa l-Medjatur, għaliex hu patt mibni fuq wedi taqwa. Għax kieku dak l-ewwel patt kien perfett, ma kienx ikun hemm għalfejn jagħmel patt ieħor floku. Imma Alla għassab xi ċanfar fihom għalilhom. Ara, wasal iż-żmien jgħid il-Mulej li jiena nagħmel patt ġdid mad-dar ta' Iżrael u mad-dar ta' Ġuda. Dan ma jkunx bħal patt li jien għamilt ma' missirijiethom meta qbadthom minn idhom biex noħroġhom mill-art tal-Eġittu. La darba huma ma baqgħux iżommu mal-patt tiegħi, jien ukoll tlaqthom, jgħid il-Mulej. Dan hu l-patt li jien qatt nagħmel mad-dar ta' Iżrael wara dawk il-jiem, jgħid il-Mulej. Inqiegħed il-liġijiet tiegħi f'moħħhom u f'qalbhom niktibhom u jiena nkun Alla tagħhom u huma jkunu l-poplu tiegħi. Ma nagħmilx aktar wieħed li sieħbu u wieħed lil ħuh billi jgħidlu għaraf lill-Mulej, għax il-koll qatt jarfuni miż-żgħir net sal-kbir net fosthom. Jiena inħenna għalihom fil-ħażen tagħhom u fid-nubietom ma niftakarx iżjed. Meta tkellem minn patt ġdid, wera li dak ta' qabel kien qadim. Issa dak li jiqdiem u jixjih ikun wasal biex jispiċċa. Il-kelma tal-Mulej. Sam responsorjali, it-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu. It-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu. Uri lilna Mulej it-tieba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Rib tassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu biex jammar is-sebt fartna ngħidu it-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu. It-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ġustizzja u s-sliem jitbewsu. Il-fedeltà mill-art timbet u l-ġustizzja mis-sema tixref ngħidu it-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu. Il-Mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u artna tagħti l-frott tagħha. Il-ġustizzja qudiemu timxi u s-sliem fuq il-passi tiegħu jimxu. It-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu. Nqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu u fdalna il-Ministeru ta' din il-ħbiberija. Alleluja. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark.
F'dak iż-żmien Ġesu tela fuq il-għolja u sejjaħ lejh lil dawk li ried. Huma resqu lejh u għażel 12 li semmihom apostli biex jibqgħu miegħu u biex jibgħathom jipritkaw u jkollhom is-seta li jkeċċu x-xagħten. Għażel mela 12 Xmun li taħu ukoll l-isem ta' Pietru u Ġagbu ta' Zebedew u Ġwanni u Ġagbu li tawhom ukoll l-isem ta' Boanerges, jiġifieri u Literrat, u Indri u Filippu u Bartilmew u Mattew u Tomas u Ġagbu ta' Alfew u Taddew u Xmun il-Kanani u Ġuda l-Iskarjota dak li jitradih. Il-kelma tal-Murej tifħir lilek Kristu. F'dawn il-ġranet qegħdin naqraw bħala l-ewwel lezzjoni siltiet mill-ittra lil-Lud. Ittra ftit twila, sabiħa, titkellem ħafna fuq is-saċerdozju. Is-saċerdozju ta' Kristu. Illum issemmi kelma li ma tantx għadna nużawha. Intilfitilna. Il-kelma patt. Il-kelma patt. Alla li jagħmel patt mal-bniedem. Fl-Antik Testament Alla għamel diversi pattijiet, għamel patt ma' Noè, għamel patt ma' Abram, għamel patt ma' Mosè, aktar tard Ġeremija jsemmi patt ieħor. Alla kontinwament ifittex li jingħaqad mal-bniedem. Il-kittib tal-ittra lil-Lud fil-qari li għadna kemm smajna jgħidilna dawn il-pattijiet kienu qodma. Meta ġie Ġesu għamlilna patt ġdejd. Kemm sabiħa din. Ġesu għamel patt ġdejd biex jibqa' magħna, biex jintrabat magħna. Kemm ninsewwa dil-kelma malajr. Mhux tab xejn li fil-quddiesa kull jum fil-quddiesa niftakru f'dan il-patt il-ġdejd li qed isemmi fl-ewwel lezzjoni. Dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' l dejjem. L-imħabba Alla lejna ma tieqaf qatt u ma tispiċċa qatt. Is-silta tal-Vanġelu tal-lum San Mark qed jgħidilna li Ġesu sejjaħ id-disċiepli imbagħad bagħat il-xuħut minnu. Dawk kollha li marru wara Ġesu kienu disċiepli. U dawk li Ġesu jibgħat huma l-apostli. Ara d-disċiepli kienu ħafna, kienu irġiel u nisa u tfal, dawk kollha li jmorru wara Ġesu. L-apostli Ġesu ried jagħżel 12 biss. U jkunu rġiel biss. Hekk ried Ġesu. Ħafna drabi Ġesu isejħilna biex jiffurmana u jibgħatna. Forsi illum ukoll Ġesu sejħilna hawnhekk biex jibgħatna nagħmlu xi ħaġa tal-ġejd ma' dawk li niltaqgħu magħhom. Min jaf? Ara ftit xi jgħidlek Ġesu. Ħanitkellmu fuq il-qaddisin tal-lum, illum qegħdin niċċelebraw il-San Sebastian u l-San Fabjan. Naħseb li dawn iż-żewġ qaddisejn huma ma' xulxejn għaliex mietu ħadu l-martirju kważi fl-istess żmien u t-tieni għaliex mitfunejn ħdejn xulxejn. San Fabjan kien il-Papa, kien nisqof ta' Ruma fis-sena 236 u ħal martirju fis-sena 250. U San Ċiprianu jgħidilna li kien mitfun fil-qabar ta' San Kallistu fuq il-Via Appja. San Kallistu, katakombi kbir. Ħdejn il-katakombi ta' San Kallistu hemm il-katakombi ta' San Sebastian fuq l-istess trija. San Sebastian kien soldat, ikkonverta u ħal martirju billi sparawlu l-vleġeġ. San Sebastian sab xorti kbira fl-arti, tar ħafna pittura,
ħafna skultura ta' San Sebastian malbut ma' siġra jew ma' zok u bil-vleġġeġ jinfduh. Tajjeb, fil-katakombi ta' San Sebastian fejn kelli x-xorti naħdem għal diversi xhur, hemm bust sabiħ ta' San Sebastian magħmul mill-Bernini. Sabiħ ħafna. Nitolbu dawn il-qaddisejn biex jagħtuna l-kuraġġ speċjalment fil-momenti diffiċli tal-ħajja. Ħuti eżiż naqdu it-talba tagħna mat-talba ta' Kristu li Kristu jagħmel għalina lil Alla l-Missier u bil-leħen tal-Ispirtu li hemm fina ngħidu mulej ismana u ħenna għalina. Mulej ismana u ħenna għalina. Bierek il-ħidma pastorali tal-Papa, tal-Isfijiet u tas-Saċerdoti li inti tibgħat fid-dinja biex ikomplu l-evanġelizzazzjoni mibdija mill-Apostli nitolbu. Mulej ismana u ħenna għalina. Kull ma dawk fostna li jimpenjaw ruħhom fil-politika, għamil l-azzjoni politika u soċjali tagħhom tkun sinjal tal-ħidma tiegħek fid-dinja għal paċi u għal ħelsien ta' kulħadd nitolbu. Mulej ismana u ħenna għalina. Ħu fidejk il-kawża tal-immigrati, tal-rifuġġjati u tal-anzjani abbandonati. Fakkarna li kull ma nagħmlu magħhom u ma minnu bħalhom inkunu qegħdin nagħmlu ħbijek nitolbu. Mulej ismana u ħenna għalina. Għati li jenna u l-kull min bħalna jiġi ta' spiss fil-Knisja li narfu nibnu rapport personali ma' Ġesu sabiex nkunu kapaċi nikkomunikaw mal-oħrajn iż-sbuħija tal-fidi tagħna nitolbu. Mulej ismana u ħenna għalina. Tolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija għatina li nkunu sodi fil-fidi tagħna u fl-imħabba tagħna lejk bħalma kienu San Fabjan Papa u San Sebastian nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej ukoll għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum. Għatihom dak kollu li jaħtieġu fir-ruħ u fil-ġisem nitolbu. Ismana nitolbuk għal ruħ li għali għadin nofru dan il-sagrifiċu tal-Quddiesa u għall-erbieħ kollha, speċjalment il-benefatturi tagħna, ċalivella u ħutna l-mejtin kollha. Għatihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. U Alla inti ssejjaħ lil kull wieħed waħda minna bisimha iġbidna dejjem aktar lejk u għamilna strumenti tas-salvazzjoni tiegħek bi Kristu Siedna. Mbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajt tal-inbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej jumlu niedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn żoliti u d-dnub tiegħi neħħi.
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej se nofrulek dan is-sagrifiċċju fil-festa ta' San Sebastjan u San Fabjan. Fiċ-ċikontana nitolbuk biex kif tajt lilhom id-dawl tal-fidi mqazza hekk tagħti lilna il-maħfra u s-sliem. Bi Kristu siedna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien idoddulek ħajr. Għal San Fabjan u San Sebastjan ħadu l-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-għemejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu siedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Osanna fl-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħajl ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċikontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerra mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek ċalivella li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif hu bil-magħmudija miet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxox ta' l-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' San Fabjan u San Sebastjan, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek.
Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma nafru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħajda tiegħek kiflet minnek il-Missija bil-ħidma tal-Ispiritu Santu għajda id-dinja dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni meħtijieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidel lejn il-mandamenti tiegħek. Tħallina qatt ninferek minnek. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Illum il-ġimgħa jew nqu bil-wiefa u bħala ringrazzjament wara tqalbi ngħidu flimkien it-talba lil Ġesu imsallab. Hawn jien o Ġesu maħbub tiegħi mixħud quddiem il-preżenza tiegħek nitolbok bl-akbar ħrara li tnissel fil-qalb tiegħi sentimenti ta' fidi, ta' tama, ta' imħabba, ta' ndiema kbira ta' dnubieti u ta' fehma sħiħa li ma noffendik għat-tiżjed. Fil-waqt li bl-imħabba u l-ħnina kollha sejjer nġib quddiem għajnejja il-5 pjagi tiegħek. Nibda minn dak li qal fuqek il-qaddejs profeta David. Nifduli idejja u riġlejja u għaddewli għadmi kollu. Nadorawk o Ġesu imberkuk, nadorawk o Ġesu imberkuk, nadorawk o Ġesu imberkuk, nitolbu. Kattalfuna mulej il-grazzja tiegħek bis-saħħa tas-sagrament tas-sema li jiċċelebrajna fil-festa tal-Martri San Sebastian u San Fabjan biex it-taqbida tagħhom tal-għaġeb tallimna nitwettqu b'saba' sħiħ u timlina bil-ferħ għar-rebħa hekk qaddisa bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Ħanejdu 3 Vamarijiet lill-Madonna li talbet hija stess minn dan is-santwarju. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu itlob għalina. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.